Tħallna l-aħħar parti ta' Espresso u miegħi ma batniħx is-salata, iżda ġi hawnhekk. Abela, il-warnu f'ser tajjeb rej. Tiħor li l-ek Mhux vera bla salata. Xina jien zejtuni minn Santa Katarina għattedni. Ovvjament, il-ġimma kien hemm il-festa fiċ-ċirkostanzi li ġiet iċċelebrata l-bieraħ Santa Katarina. Kellek iċ-ċans li tinżel naqra hekk m'għandix dubju li tiltaqa' man-nies. Il-qudiesa tal-kleru kienet sabiħ ħafna. But ovvjament id-dur mal-kostituenti, ġol-gazzini u hekk tuħu pjaċir tiltaqa' man-nies u tkun viċin in-nies. ċirkostanzi differenti. ċirkostanzi differenti. Ħafna ċirkostanzi differenti u fil-fatt ovvjament il-festa speċjalment fis-sajf hija tradizzjoni Maltija u għawċija, ġifi aħna nħobbu. Jiena ngħidilha qalba tar-raħal. Nħobbu niddefertu aħna l-Maltin u aħna Mediterrani, ġifieri u dik hija l-ħaġa li taqqadna l-festa. Qed tifhem? Ovvjament hemm ħafna festi liturġiċi matul is-sena, tipo tal-ġimgħa l-kbira. Imma l-festa tar-raħal hija l-festa li hija l-kien. Jiena kif qed ngħidlek ngħidilha l-qalba tar-raħal. Ġifri jisu r-raħal idur u jaħdem jisu għal dik il-ġimgħa. Tiskanta kemm iltqajt ma' volontiera wejn fin-nar fl-armar li huma parti mill-festa u minn hawn insellmilhom għax vera. Anke jien insellmilhom iż-żwieten. Dejjem nieħu pjaċir niġisem hemmhekk għandkom żewġ gażini li jistinkaw ħafna tal-belant u taż-żejtun bent. Ħafna. Esaġerazzjoni li tara l-volontiera jarmaw u biex ngħidlek jiddispjaċihom għax m'għandhomx iċ-ċans minħabba ċirkostanzi tal-pandemija li jarmaw kullimkien. Imma tiskanta mort fil-mħażen tagħhom fl-eliq narhom itellaw jippreparaw in-nar. Kellek dik l-esperjenza? Ħadd pjaċi ħafna, xi ħaġa li fuq livell pożittiv dil-esperjenza tal-politika qed tlaqqani ma' ħafna nies differenti, ma' ħafna ħbieb antiki, speċjalment iż-żejtun, li ovvjament għextu bdejt minn hemmhekk jiena. U l-lum il-ġurnata li tintaqa' ma' dan nies u titgħallem minn għandhom, ħafna titgħallem minn għandhom. Wara kollox dik hija l-politika rejta. Il-politika mhix wara l-bankiet tal-Parlament, il-politika hija fil-pjazzett fl-irħula, ikellmuk in-nies kif taffettwhom il-ħaġa, il-miżuri kollox, vera? Jiena maġun man-nies u għax inni tal-35 sena nagħllem il-kull imka ġenerazzjoni, inti taf għax sintku kemm il-darba minna korsijiet fil-kalkara wkoll. Imma proprju n-nies jaġnuk, il-nies jgħalmuk u d-diffikultajiet ta' nies xi kultant ikunu diffikultajiet jew mistoqsijiet li għalik ifisser li qed titgħallem u tkompli titgħallem fil-ħajja. Rej, m'għandix dubju illi f'dawn il-jiem xi ħadd staqsik kif tiddawlowdja, kif tniżżel iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Għax anke aħna, ġifieri sa dalodu stess kena telefonata, għaltinna tar-raġel niżżiltu għalet tiegħi weħed xi ħaġa. U ħafna minn daw l-affarijiet mill-tintaqa' man-nies tuħu l-ispunt tad-diffikultajiet tagħhom kif ngħidlek. U wieħed mid-diffikultajiet li kien f'dal-15 illi kulħadd issa jixtieq jibda imur għan-normalità, jibda jsifer u dal-affarijiet. U wieħed mill-issues li kien hemm huwa kif niżżel dal-imbirek ċertifikat tal-vaċċina. M'għandix dubju anke l-festa saqsuk dwaru. Għax jgħidulek ara ħabba l-Covid ma nistgħux nagħmlu l-festa. Mela, dan l-imbirek ċertifikat tal-vaċċin. X'għandek bżonn? Jien ħejjejt slides u ħejjejt video wkoll bil-Malti għat-telespettaturi kollha. X'għandek bżonn? Importanti li tipprepara l-login u l-password tal-kont tal-EID tiegħek. Issa min m'għandux EID, min m'għandux EID għax forsi ħafna minnkom tajdu modi komplikata. Wieħed jista' jidħol fis-sit u xorta mingħajr li EID kemm tagħti l-ID card number ikun biżżejjed. U ovvjament jekk m'għandix EID identifika dan in-numru minn fuq wara tal-ID card. Importanti. L-ID card mhux biżżejjed, l-ID card in-numru tal-ID card mhux biżżejjed. In-numru tad-dokument. Din hija diffikultà li kulħadd iċempel dwarha. Huwa d-dokument tal-identità. X'inhu huwa? Fuq wara għandek in-numru tad-dokument. Kif qed taraw hemmhekk ara. Huwa importanti għax ħajtolbulkom l-ID card. Id-date of birth, meta twilidtu ġifieri u il-numru tad-dokument. Il-numru tad-dokument mhuwiex in-numru tal-ID card. Għax ħafna minnkom terġgħu titfgħu l-ID card number hemmhekk u ma jaċċettajlkomx. Mela importanti dak huwa id-dokument tal-identità. X'għandek bżonn ipprepara l-login, insomma rġajna morna l-ewwel slide dik, issa titmur ukoll issa.
dak il-preparazzjoni tal-informazzjoni li għandek bżonn. Żomm ukoll f'moħħok il-kard li inti taqqabt biha. Għax fuq għandek. Meta mort titlaqqam tawk kard. Bluna. Blun, insomma, il-kard li tawk għax hemm skont il-vaċċin. Skont il-vaċċin, jekk ħadd jinna fl-AstraZeneca, jekk ħadd il-Moderna, jekk ħadd il-Johnson & Johnson, jekk ħadd il-Pfizer. Mela, ħudik miqa, u mhux ħudik, żomm dik viċin tiegħek. Għax għandek bżonn id-data tat-tieni vaċċin hemmhekk, importanti, it-tieni vaċċin. Mela, żur is-sit ċertifikat, mhux ċertifikati, ċertifikat vaccine.gov.mt. Jekk tiggoogljawa ċertifikat vaċċin Malta għamluha u Google jawa u tidħol. U għafas generate. Tista' tirreġistra permezz tal-konti ID, m'għandkomx għalfejn. AstraZeneca, jħat il-Moderna, jħat il-Johnson & Johnson, jħat il-Pfizer. Mela, ħudik miqa, u mhux ħudik, żomm dik viċin tiegħek. Għax għandek bżonn id-data tat-tieni vaċċin hemmhekk, importanti, it-tieni vaċċin. Mela, żur is-sit ċertifikat, mhux ċertifikati, ċertifikat vaccine.gov.mt. Jekk tiggoogljawa ċertifikat vaċċin Malta għamluha u Google jawa u tidħol. U għafas generate. Tista' tirreġistra permezz tal-konti ID, m'għandkomx għalfejn. AstraZeneca, jħat il-Moderna, jħat il-Johnson & Johnson, jħat il-Pfizer. Mela, ħudik miqa, u mhux ħudik, żomm dik viċin tiegħek. Għax għandek bżonn id-data tat-tieni vaċċin hemmhekk, importanti, it-tieni vaċċin. Mela, żur is-sit ċertifikat, mhux ċertifikati, ċertifikat vaccine.gov.mt. Jekk tiggoogljawa ċertifikat vaċċin Malta għamluha u Google jawa u tidħol. U għafas generate. Tista' tirreġistra permezz tal-konti ID, m'għandkomx għalfejn. Araw li tkun għaddiet Araw li tkun għaddiet 14 il-ġurnata mill-aħħar tilqima. Tajjeb? Mbagħad tagħmel generate new certificate u ovvjament dika tkun lesta. ċertifikat jinżel fuq il-mobile tiegħek bħala file PDF. Kieku, ma tista' tipprintjaw kollox. Għax min jgħidlek jiena ħan nipprintjaw ħanlih fil-portmoney. Jien ħan nipprintjaw u nġorru miegħi kull f'idejkom. Issa biex nagħmel iktar faċli, wejn. Ħantella video, ħanaraw issa bil-Malti, għaretta dak li għadna, u ħantella fuq il-YouTube channel ta' Abela. Infakkarkom, illi jekk għandkom YouTube, mkun somma kulħadd għandu YouTube, morru fis-search, minn flok tikbu sebta xi kanzunetta, tajjeb ikbu Ray Abela. Jien ma nkantax, Le għalek, ma xaw min jikteb xi kanzunetta pereżempju, ikbu Ray Abela. U għamlu subscribe. Meta tagħmlu subscribe tfisser li qegħdin tidħlu jisru f'dak iċ-channel. Hija skola online. Tajjeb isibu ħafna filmati. Mela ejja naraw dan il-filmat ta' minuta jisu kif tniżżel iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Kif tniżżel iċ-ċertifikat tal-vaċċin? La darba jgħaddu l-14 ġurnata minn wara li tkun ħadd it-tieni doża, tista' tidħol fuq is-sit ċertifikatvaccine.gov.mt. Tista' tibda billi tafas iġġenera. Aċċetta u aqbel mar-regoli tal-privatezza u għażel il-mod ta' kif trid tirreġistra. Hekk se tagħżel li tirreġistra bl-ID ħajjieħdok fil-login daħħal id-dettalji personali tiegħek u daħħal id-data tal-aħħar doża. Hija t-tieni doża hekk inti ħadd Pfizer, Moderna jew AstraZeneca u fil-każ ta' Johnson & Johnson l-ewwel doża. Wara li tkompli dan il-proċess, iċ-ċertifikat tal-vaċin jiġi awtomatikament iġġenerat. Hekk se tagħżel li tirreġistra b'login alternattiv se tintalab in-numru tal-ID, id-data ta' twelid, in-numru tad-dokument tal-identità u data tal-aħħar doża li intaħadd. Għafa submit. Kif tagħmel dan, iċ-ċertifikat tal-vaċċin jiġi awtomatikament iġġenerat. Mela, dak il-filmat ħajkun anke fuq il-paġna ta' Facebook bib. Rej, irridu nikkonkludu, ovvjament il-ħin huwa dejjem limitat. Kemm nfakkar biss ġej is-sajf, nfakkar fil-korsijiet b'xejn ta' tfal qed isiru fuq il-lokalitajiet ta' Marsa Xlok, Marsa Skala, Ħalaxa kif ukoll iż-Żejtun, jistgħu japplikaw b'xejn online, kif ukoll għal min għandu diffikultà daw l-anzjani. U daw il-nisa ta' dal qed iżegwuna bħalissa għandkom diffikultà għandna l-proġett IMI tal-im b'xejn għalikom it-telespettaturi kollha billi ċemplu fuq
dak il-telefon numbers. Tiswa ċemplu dak 27333-408-7951-9061 dan huwa tal-lim bxejn. Jekk pereżempju nafandkom diffikulta kif tużaw l-email pereżempju, iċċemplu hemmhekk u ħajgwidawkom. Jekk jien nafandek diffikulta kif tuża l-WhatsApp, kif tuża pereżempju na Facebook. Tajjeb iċċemplu hemmhekk u jgħinukom. Rej, grazzi. Grazzi. Aħna niltaqgħu fis-sajf ukoll il-ġimgħa diħlof. Mela. Tajjeb u mbagħad bil-5 ta' Lulju Espresso wara. Aktar relax, aktar relax. Grazzi Rej illi kont magħna ħammorru għal 5 minuti ta' messaġġ promozzjonali u mbagħad jiena Wegnis nikkonkludu Espresso tal-lum. Tixtieq titgħallem tuża t-tablet, il-laptop jew il-mobile tiegħek? Applika issa għal tagħlim bxejn għal kulħadd li ħajsir minn ġewwa ċ-ċentru tagħna fiż-Żejtun. ċemplu issa fuq 27-33-34-08. Imi tagħlim bxejn għalik.